Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch innifsu inqabad iħawwad fuq il-wedi tiegħu stess bil-kelliema ewlenin tiegħu wkoll ma jagħmlulux għajb. Meta Borch kien mistoqsi minn One News dwar il-weda tiegħu li għamel dik li ġiet deskritta bħala pompa tal-petrol f'nofs il-Mediterran, żelaq fuq żmien meħtieġ biex il-proġett jitwettaq. Meta ħabbar din il-weda elettorali, Borch kien għalhekk. Però isemgħu din għax din hija l-iktar ħaġa kruċjali u stmat li mal-ewwel 3 snin li jiġi operabbli dan il-proġett. Iżda 24 siegħa wara din id-dikjarazzjoni, il-kap nazzjonalista naqas milli jikkonferma li dan se jkun qed jaħdem fi żmien 3 snin u nqabad iħawwad fi kliemu stess. Il-Partit Nazzjonalista dak li qal li propju fl-ewwel leġislatura ser jara illi din l-offshore fuel station jien qed ngħidlek eżattament x'qed jiena fil-press conference tiegħi. Meta insistejna iżjed b'differenza għal dak li qal ġurnata qabel u ddikjara li fl-ewwel 3 snin isir biss l-investiment tal-proġett u mhux li jkun operabbli. Il-perjodu ta' 3 snin huwa proprju x'in isir l-investiment fl-offshore fuel station. Din il-weda karatterizzata minn nuqqas ta' dettall fost l-oħrajn dwar min huma l-esperti li ħadmu fuqha, anke wara dubju mqajma mill-Prim Ministru Robert Abela meta staqsa jekk hux veru li hemm kontrabandist kbir taż-żejt li qed jinbutta. Ftit qabel id-deputat nazzjonalista Evan Castillo saħaq li ma jridx jgħid min huma l-esperti. Tista' tgħidilna min huma l-esperti li tawkom din il-proposta? Għandna diversi numru eżaġerat ta' esperti. Tista' tgħidilna min huma? Mhux sentihom l-ismijiet, ma tarax. Dan waqt li kontra dak li ddikjara Alex Borch fejn assigura li l-istudji kollha relatati huma lesti u fideh, id-deputat Mark Anthony Sammut il-ħamis ammetta illi għadhom qed isiru u hemm oħrajn li jsiru meta l-proġett jibda jitwettaq kemm il-darba il-Partit Nazzjonalista ikun fil-Gvern.